Ekki fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar baqa' qatt mandirizza l-problema tat-toroq fi stad diżastruż bil-konsegwenzi batuhom ir-residenti, il-Gvern beda jintervjeniju. Il-ħamis beda jingħata l-asfalt fl-ewwel parti ta' triq it-turisti min-naħa tax-xatt tal-qawra saħħdin il-venda tal-karozzi tal-linja f'Buġibba. Din it-triq hija waħda mill-iżjed toroq prinċipali u li tara attività fost l-ewwel 120 triq residenzjali li infrastruttura Malta se tkun qed tibni mill-ġdid din is-sena. L-aħħar li saru xogħlijiet simili f'din l-istess triq kien 22 sena ilu. Triq it-turisti hija twila madwar kilometru nofs u tinsab fil-qalba ta' din iż-żona turistika, tant li tibda minn ħdejn il-lukandi ewlenin li hemm għax-xatt tal-qawra u tibqa' sejra sa x-xaqliba l-oħra fejn hemm il-knisja parrokjali. Minn barra li hija waħda residenzjali, f'din it-triq hemm aġmielu ta' postijiet akkomodazzjoni għat-turisti, restoranti, ħwienet u diversi stabbilimenti oħra. Minn barra l-istat ħażin li tħallet fih għal dawn is-snin kollha, hemm partijiet fejn it-triq kien bdiet saħan sit-traċċedi. Għal daqstant qed jerġgħu jsirula pedamenti aktar b'saħħithom, jiġu moddin servizzi ġodda għad-distribuzzjoni tal-ilma taħt l-art u jissewew il-bankini qabel ma terġa' tinbena jsir l-ewwel ġdid bl-asfalt. Wara li titles tal-parti li diġà ntemmu dawn ix-xogħlijiet fiha u qed tiġi asfaltata, ix-xogħol se jkompli fil-ġimgħat li ġejjin tul il-kumplament ta' triq it-turisti sat-tarf liħor tagħha ħdejn il-Knisja. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch fakkar illi l-pjan jinkludi aktar investiment f'toroq oħra f'San Pawl il-Baħar li wkoll tħallew fl-istat ħażin għal ħafna snin. Dan hekk kif, inkwiet intern li ħakem lill-Kunsilliri Nazzjonalisti wassal biex il-Kunsill Lokali ma jindirizzax il-problema persistenti tal-infrastruttura fih dan l-istess lokalità. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.